Nilqawkom lura l-programm tagħna ikompli hawnhekk, ovvjament l-ispettaklu ma jqafx u issa ħanena dun somajna għadda propjament ma' James Aquilina, m'għandu bżonn tal-ebda introduzzjoni issa. Ħafna minnkom ukoll teħdu pjaċir b'din ir-rokna waqt il-programm tagħna u anke naf li hemm ħafna li qed tippruva wkoll ix-xarbiet li qed jagħmlilna James. Illum għandna xi ħaġa partikolari mhux tas-soltu, differenti llum. Se jinħadem tip ta' te biex niftehmu, blisem ta' Apple and Almond Blossom. U diri dik hija t-titlu ta' xarba tal-lum, nfakkarkom intom tistgħu titlu fil-paġna tagħna ta' Facebook ħa taraw it-trattem ta' James Gustus Gustus biex xarba tal-lum tuna qalb għax iħu pjaċir iktar biha James u vera flok il-like. U min imess min imexxi kont sajt u min isemmi żewġ ingredjenti milli ħajagħmel issa u jsemmi propju James, intom titlu bit-ċans illi tirbħu The Master of Mixers. Ja xarba tista' titgawda waqt anke waqt il-programm tagħna. Tajjeb, mela, jien mhux cocktails biss nagħmel nagħmel dak kollu li għandu xi jaqsam max-xorb eżatt. Illum qed nagħmel te. Bħalissa għadu x-xitwa u jmorru ħafna dal-tejjiet tal-herbs u hekk. Issa, u mbagħad inżidulhom xi sirib. Jiġri ma nżidulhom sokkor, jekk nista' naħdmhom bla sokkor, naħdmhom bla sokkor. Imma u kombinazzjonijiet għat-te ma nħobbux, però te tal-lum jew te bit-tuffieħ. Flavor. Flavor, ekk korrajt. U importanti ħafna. U importanti ħafna li nieħdu dat-tejjiet ukoll. Issa, ma te ħanħallat il-agave sirib li huwa magħmul minn speċi ta' cactus li agave. U mbagħad hawnhekk għandna l-apple. Apple syrup. Issa, għek għadabt il-misħun u għadabt il-fjuri tal-lews. Palissa għafna fjuri tal-lews u dak ma t-tfaxħon fil-misħun. Mill, għat t-sabħu il-pajis tana palissa daw s-sġar. Ija, ija. Għat jifferrixu. Dak ħarġuna għakmini dis-sena, ta' sot ikun iktar tard. Dis-sena bħres il-klima mbidlet, ħarġu kmini ħafna. Mela ħallajni jom għawek jirħu mbat ħanħallu għan nofsija u mbat nservuħ bil-passatur. Unżidulu da' s-sirips. Da' sekkija. Għadri faċli, u kolla kapala metodu. Sempliċi. Għana passoltu saħalli fidej id-direzzjoni, sabi xaħna sakemmet intervista il-mislidnin ta'na l-lum. Ovvjament, ħankun għedin naraw taħdima, bat minn uftit jħor nġiħdejk, James, nerġa sabi xaħna induq din il-xarba. Grazzi, grazzi, grazzi. Aħna, ovvjament, l-lum palma ta' fu għacċanajna fil-bilta program ta'na. Illum huwa proprju sibt il-karnival u allura ħsibna li it-tema tal-lum palma tafu kull ġimgħa ikolna tema partikolari, illum ħanitkellmu aħna l-Maltin u l-karnival. Ħafna mistoqsijiet illi sa nsaqsi, però ma stajx nagħmel dan mingħajr dawn mistednin li għandna magħna llum. Għandna hawnhekk għandu bżonn tal-ebda introduzzjoni lil George Zahra. Naħseb iktar għamel sijat imqatta fil-karnival milli mill-kumplament ta' ħajtek, George, mhux vera. U mbagħad ħdejja għandi lil Stefnu De Battista u mbagħad għandi lil Josephine Manjon ukoll. Stefnu għandu kumpanija ta' sfin, mhux vera. U Josephine inti taħdu ħsieb ir-re tal-karnival. Mhux vera. U allura żgur illi sajtuna ħafna informazzjoni fuq dak li għandu x'aqsam mal-karnival. Però llum hekk nixtieq nibda bil-insaqsi. Id-differenza, ħan nibda minnek, George, għax ovvjament inti probabilment jien ikbar minnkom, probabilment, allura inti tista' tgħidilna di. Id-differenza li tara il-karnival tal-lum u l-karnival li inti waqgħajt għall-imħabba tiegħu fil-bidunett vol diri. Hemm differenza kbira bil karnival tal-lum u l-karnival ta' 50-60 sanilu. Hemm aħjar u memx aħjar. Jena najt illi għaldik li allegrija spontanjeta morna lura ħafna. U għamżon nirridu naraw xinħan għamlu biex nidħlu f'dik l-atmosfera ta' l-veru kelma karnival. Biex morna l-qoddim u bat f'dawk li huma karrijiet. Għamin, meta tajt spontanjeta. Spontanjeta. Spontanjeta, ma darit li skużani. Meta tajtek, ovvjament jisiru, speċjalment insemmu mħalaxa, minn nadur, vodi jisiru, però ħana inti għattajt għal-belt, għal-belt valletta. Għal-belt valletta. Jena najt li billi noqdu najdu kważi l-ħakna kollox, kważi wasanna fit-tarf tal-montanja. Ma nkunx qed nagħmlu ġid l-karnival tal-futur. Irridu naraw kif il-karnival tal-futur ikun aħjar fil-futur li ġej. Jiena ngħid li ħanibda minnhom. Dawk li huma kostumi llum huma kostumi huma ħafna flus huma spettakolari. Jiena m'hux kontent bihom.
Dawna xieħut minn. Ħanet l-fuqa taktar tant ukoll, George. Ħanet l-fuqa din ukoll tal-kustumi, insomma hemm ħafna affarijiet. Nixtieq nsaqsu wkoll il-Josephine u l-Stefnu. Hemm għalkemm huma żgħar, ovvjament, però ma nafx hekk qatt x'indagajtu u hekk arraxtu il-karnival kif kien isir qabel għallum, Stefnu. Law nisgrazzi tal-istadina. Qalb, mill-qalb. Fuq id-domanda tiegħek, jien tant jien qed ngħix f'dinja tista' tgħid moderna. Il-ħin kollu nfittex il-karnival tal-passat. U ma tantx issib dokumentazzjonijiet, però minn hawn minn hemm issib xi ftit ritratti online u anke tfadal parteċipanti li llum għadhom ħajjin. Jew xi filmati probabbilment. Jew xi filmati u jinżlu li jasal ħafna. Ġifieri naħseb illi l-karnival tal-passat għandna nożuh għaliex dak huwa kollox, dak huwa s-sors minn fejn nitilqu. Illum il-karriet ma stax tagħmel karru kif kien qabel, illum avvanzajna. Ġija ma jimpurtax ikel koll. Però ma stawx naħarbu minn dak tal-passat. Dak għandna napprezzaw. Josephine. Lewel net grazzi tal-istedina. Mill-qalb, grazzi tal-li ġejtu hawnhekk, għax ovvjament aħna nħodu gost. Mill-ftit li għal George jien niftakar xi ħaġa Pjazza Herzl, niftakar bil-karozzini, jilbsu l-maskli bil-karozzi, qasmu l-perlini. Ġifieri kien karnival differenti minn dak li naraw illum. Izmejnijiet inbidlu. Xi ħaġa li l-missja di minn għalija kienu qataw anke ma nafx kien hemm xi ma nafx għalfejn inqatat fir-realtà George, però inqat pereżempju il-parata bil kien joħorġ it-torri u ma titla Malta, tiftakar dik il- kienet ċaħsa sabiq, kienet verament toġobni, ma nafx għalfejn kienet tat-tirani ta' tifel żgħir u din ma baqgħetx issir pereżempju. Le, affarijiet li kienu jsiru fl-antik ta' meta kont tifla jiena llum il-ġurnata nbidlu biex immorru iktar għażminijiet tal-lum. Mbagħad ovvja il-Kunsill Malti għall-Kultura dejjem jara x'jista' jagħmel biex itejjeb bħala kwalità ta'. Iż-żmien tal-karnival, il-fatt li da bil-forsi isu jiġi 40 jum qabel il-għajt. Eh, George? Hemm ħafna pajjiżi fl-Ewropa li ma jagħmluhx fifrar, imma ġara inti r-Russja, Norway, hawn ma jistgħux jagħmluh fifrar. Ħabba temp, ma nistawx. Il-karnival f'ħafna pajjiżi madankollu huwa marbut fl-Ewropa tal-West marbut ma frar. Però mbagħad fid-dinja ortodossa ikun da xejn wara. Iġbri dan m'hemmx xi rbit speċifiku. Biss ngħid waħda. Jiena favur li jsir fi frar. Ekk ikun maltemp allura rridu naraw kif induru miegħu, imma frar huwa bżonn jus għal ħafna affarijiet. L-ewwel fi frar tista' tagħmel kostumi li tilbishom ma jdejqu. Ikun aktar elaborati. It-tieni nett meta xi darba aħna dal-karnival ħanx għandruh mal-Ewropa jibdejġu t-turisti, dan huwa l-aktar xar li huwa għaċċana t-turisti. Mela jien ħalluh fi frar, imma rridu naħsbu kif. Dak huwa element importanti ħafna ġvera, turizmu. Li jina kelli l-esperienza insomma kont hemmhekk u turisti verament jieħdu gost anke bl-atmosfera li jkun hemm. Taqblu ma dalet ej George? Perfettament. Perfettament. U anke l-karnival tas-sajf, m'għaliex naqbiżlek fuq xi ħaġa oħra. Iva le ma importax. Karnival tas-sajf isir għalhekk għaliex il-maġġoranza tat-turisti jiġu fis-sajf. Allura jdu u daqxej minn karnival ta' Malta u jiġu għal karnival ikbar fix-xitwa. So introduction għal il-volontarjat fil-karnival, vodri għatem zaza li jgħatu l-ħin tagħhom palma kontu fi żminek George? Aktar. Jiena ma naf bl-ebda pajjiż illi għandu zaza mhux jisfnu, imma jorganizzaw il-kumpanija u karriet. Ma naf bl-ebda pajjiż li għandu daqshekk zaza illi huma entużjażmatu u li entużjażmati biex jidħlu fil-karnival bħala mexxejja, bħala leaders. Imma xi ħaġa li ħadd ma jinduna biha is-sabiħ tagħha huwa dan illi dawk iż-żgħażagħ flimkien ma' oħrajn u flimkien ma' helpers minn xhur qabel ikunu qed iżommu ruħhom bogħod minn kull inkwa perikli taż-żgħażagħ qegħdin hemmhekk bħala familja daqqa jsajru jaħdmu dinja xi ħaġa li ħadd ma jafha u dinja sabiħa u hija nżommuha. Interessanti ħafna. Dela imkien fid-dinja hemm ċertu pajjiżi li artisti xi għandhom imħallsin dam dak ma jiswa xejn. Jiswa huwa tagħna l-żgħażagħ u ġieħ taras għalina. Niftaħru biha, xi ħaġa tajba. U ġieħ taras għalina kif sa ndaħlu
l-kuno minnu kolħat entuzjazmat, imma ejja nħabblu rasna kif san daħlu l-daw kolla mill-li impiċu ma sabu. Daw, daw, dom zar, George. Kif kien involviment, kif bdejtu, Josephine? Mela, jena bdejt ma Paul Kurmi, maruf pala il-pampalun. Għamil ta' xar snin, nisfemmijaw, Umbat il-mibki papa tijaj kien ħareġ bledeja li namlu kumpanija tagħna, hemm kien tkellem maħuti u fl-2004 kienet waffqet Leslie Carnival Company. Okay. Fl-2013 kienna inċident fejn ħarqilna l-maħżen plastana kien hemm tnejn oħra li nqera tal-kollox. U ftit wara wieħed mill-leaders tal-Anda Carnival Crew kien avviċjana lil hija u xta wera x-xewqa li naqdu magħhom fil-kumpanija. U minn dak inqallgħu għaddew seba' snin għal-kazzata ħan inqallgħu. Vodri kważi kważi minn dejjem. Minn dejjem. Minn dejjem. Adrenalina għalina l-karnival. Jien l-istess sarajt bdejt ma' Paul Kurmi, il-pampalun. Mbagħad wara ftit ta' żmien il-kuġin tiegħi Paul Kirkop deċda li jibdi l-kumpanija. U bqajna dejjem minn hemm ġieli waqafna ġieli għadna break, rġajna morna ma' Paul Kurmi kont anke ma' Josephine meta bdew il-kumpanija tagħhom u llum qed nerġgħu naħdmu fuq il-kumpanija tagħna u biħsibna ninkomplu. Proset, hemm ħafna iktar mistoqsijiet li ħansaqsi, ovvjament aħna biex inkomplu f'din l-atmosfera tal-karnival, ovvjament Peter Lucas Band sajtuna numru verament sabiħ minn rid jistajqum u jisfen, għandna Carnaval de Paris!
Terry Lucas Band, is-sinsla ta' program tana, il-mużika live waqt il-program tana ma taf qattu l-lum, ovvjament il-karnival, mhux binqas. X'taħseb James? Inti tħobbu l-karnival? Insomma. Insomma. Imma xi darba nippreparaw ruħna, eh? Mhux xi daqshekk. Imma insomma dak kulħadd karattru wkoll. Il-festa ta' wara mbagħad toġobni l-Easter. L-Easter iva. U ħafna li ħobbu l-light, li dan insomma l-ġimgħa l-kbira, l-festi ta' light u allura wkoll hija tradizzjoni oħra li l-Maltin iħobbu u kulħadd qed nitkellmu fuq dan ukoll waqt il-programm tagħna. Però intant illum għandna l-karnival vuol diri għandna nħobbu pereżempju l-perlini, l-premjolata. Hemm ħafna affarijiet li nipprezzaw ukoll l-arti li jagħmlu l-karrijiet. Ekku. Waqt fadilna ħankun billi nsaqsihom hemm ħafna affarijiet sa niskopru iktar tard. Illum qed nagħmlu din ix-xarba flimkien ma' James, l-Apple and Almond Blossom hija xarba li qed nagħmlu marbuta l-bażi tagħha huwa te. Intom li qed issegwu l-programm tagħna tlu fil-paġna tagħna ta' Facebook hemmhekk semmu żewġ ingredienti biċ-ċans li tirbħu the Master of Mixers hija xarba grazzi għal Mr. Aquilina. Mela. Mela, l-appellant almond blossom li fih l-agave syrup, apple syrup, għamina l-almond fil-mishum, l-almond flowers, il-fjuri tal-lews, ħallajna ftit un bat ferrajna fuq il-syrup li għadabna għamber. Proset. Il-te huwa tal-apple wahda. Apple oil. Ma'ħafna tajjiet. Insomma, ħafna, però l-lum, konċentrajna fuq il-tuffiħ. Fuq il-tuffiħ. X'namlu? Duqo, jihan duqo. Induqo, mela. Ċin ċin. Vera taj. Il-lum mux jena, il-lum għana ġerġaj dil-lum ġen. Vera ġerġaj dil-lum. Vera tajjeb. Vera tajjeb. Vera tajjeb. Vera tajjeb, li nħattu ntom maħattu ux tajjeb. Grazzi. Grazzi ħafna James, jekk il-bombini tagħna għal xarb oħra il-ġimgħa d-dieħla. Lantant jinsa nkompli mal-miss nidnin tagħna, Josephine, jekk joqoslok xi ħadd, jiena niġi, eh? Noħodlu naqra bidejh ir-re. Insomma aħna dak wara kollox il-karnival, ovvjament napprezzaw ukoll hija ħafna nies li forsi bħalma qalilna James li forsi ma jħobbuhx il-karnival. George. X'tajdu li dwar it-temi li ntażlu? Kemm għasfin, kemm għall-karrijiet, kemm taħsbu li naqset l-oriġinalità tagħhom jew inkella ma nafx. Ara, il-karnival mhux jeħlef fantasija huwa ħolma. Il-karnival ħadd ma jibda beda. Illa għaliex il-karnival hija xi ħaġa li l-bniedem wara sena xogħol jew wara perjodu ta' xogħol irid jinsa dak ix-xogħol dik il-bniedem. Qabel ma tgħidu jiżvoga. U jiżvoga fil-karnival. Il-mużika fil-. Jilbes ta' xi ħaġa li mhux daqq ilbes ta' re daqqa ta' tigra dak huwa l-karnival. Issa l-karnival mhux billi tajt jiena daħħalt kumpanija, mhux billi tajt jiena għamilt sifna. Meta jiena daħħalt sifna domt erba' snin nieħu l-aħħar u ma nafx xala. Daqshekk, domt erba' snin nieħu l-aħħar u ma. Ma sibx l-istrateġija, George. Għax ma kontx qed naħafx xinu karnival. Kont għadek ma sibx lili, George. Il-karnival huwa fantasija. L-ikraħ iġibu allegro, iġibu sabiħ. L-infant iġibu roza, isfar, imma mhux l-oriġinali li hu. Xi ħaġa immaġinattiva. Jiġifieri, issa meta jiġu biex jagħżlu t-temi, hemm min jagħżel temi tajbin, hemm intant jidħol fil-font iħawwat illi fl-aħħar ir-riżultat. Ma kien hemm żmien, pereżempju, jiena għax insertajt taf palma taf inti kont inkun hemmhekk, ishom l-istejr jaqgħu kollha l-istess, li naf il-karabinieri ġildu ma nafx min, u mbagħad fl-aħħar għamlu ħbieb għall-karnival. U jinserta li kollok ħafna kumpaniji ma jkunux l-istess imma t-tema tispiċċa kollha l-istess. Ma taħsbux din hija tedjanti għal min ikun qed isegwi? X'taħseb, Josephine? Le jien naqra naqbel miegħek, però inti ħanitkellem issa bħala parteċipant, tant jien issa tmur tajt l-avversarju tiegħek tajt ma jiena għandi da suġġett. Il-kompetizzjoni qed naqbel perfettament miegħek qed nifhem x'inti tgħid. All-udjenza tajt il-lamer ġajt eżempju fuq karabin. Għal-argumenta, għal-argumenta, għal-argumenta. Imma
ma tistax tmur fuq l-avversarju tagħek tisma'. Biex ma tikxifx it-tema. Eżatt, għax. Imma ma taħsibx li għandu jkun hemm pereżempju xi board jew xi ħaġa li jiena da bħal meta jiena għandna festival u jiena jgħidu sma san kantat il-kanzunetta lill-direttur, biex ovvjament id-direttur joħsib illi il-kanzunetta ma titkantax. Issa tgħidli min ħajamel għall-ewwel. Qed tifhem issa jkun hemm form ta' polza b'xi mod li ssir jiena imma jkun hemm biex għal min qed isegwi, ovvjament ma tkunx ara raġaw naqdu għal-karnival taf kif isu storja isa repetit għalija ma nafx taħseb inti sif nufu għadin inti ktar tikkonċernak għax inti jitgħamel eżatt aħna terġa' karru żifna u kostum terġa' mhux li naqbel ħafna kompletament magħhom għaliex illum l-internet hekk idek jien ma taqbilx min illum l-internet jagħmel id-dinja iktar aċċessibbli. Allura jekk parteċipant irid juża suġġett dan jista' jidħol ifittex sew fid-dettall. Ġifieri illum riċerka tista' tagħmel iktar komda, mentri qabel kienet iktar daqsxejn diffiċli biex tagħmel riċerka u tagħmel toħloq is-suġġett. U tista' tkun riskjuża wkoll jekk inti tmur kurrenti pereżempju għax hekk hemm song li bħalissa hija moda, għajt mela kważi kważi kulħadd jipprovaj daħħala. Taf kif udri biex inti ma tkunx qed tagħmel jew tirrepeti li qed tagħmel ħadd ieħor fir-realtà. Dan qed ngħidu jinvolvi diskussjonijiet kbar. Ġieri meta inti kumpanija ta' sal għall-suġġett ikun hemm xhur ta' diskussjonijiet. Ġieri mhix faċli. Taqblu fil-post li jsir il-Belt George? Il-post huwa storiku, huwa ideali, huwa tgħix kemm hu qiebes biex taħdem ġo fih, kemm biex iddaħħal il-karrijiet, kemm biex iddaħħal in-nies. Imma dak huwa l-karnival, il-karnival jekk m'għandux dik ir-rassa. Ekku. X'karnival hu? Mhux ċertu karnival ġela Ewropa u għandhom triqat kbar, dak mhux karnival. U nismitlu fin per. Dak huwa dak m'huwiex. Il-karnival tagħna ġewwa l-Belt, għandu jibqa' ġewwa l-Belt, għandna ngħinu l-main irid jespandi l-karnival madwar il-bliet u l-ħura tagħna, inkluż Għawdex, imma il-massa prinċipali tal-karnival tagħna hija l-Belt Valletta. Jekk jiġi xi ħadd jiddeċiedi li l-karnival ma jqpax isir il-Belt. Vodri d-deċidu li għandu jibda jitgawda minn irħula oħra. Nafu li jisiru fil-ħula, ma dak ovvjament il-konsil lokali li jiftem bejnietom. Però jekk il-karnival prinċipali biex niftehmu, ma jisirx il-Belt, taqblu maħħa? Le. Assolutament. Deċiżjoni politika din. Ekku, deċiżjoni li ma nafx. Pers li ser sar il-Belt, taf forsi naf. Il-qoddim? Jekk xi ħadd jieħdek. Qed jgħidu jsir f'lokalitajiet oħrajn. Le, minuta. F'lokalitajiet oħrajn jalla kulħadd jagħmel tiegħu. Imma. U dejdu kull sena dejjem jaqbdu qisu pereżempju jinnaf jaqbdu post u dejjem jiġi ċċelebrat daqqa jinnaf. Jekk ikun hemm xi politiku. Jew partit politiku jew xi gvern li jidħol f'dan is-suġġett dak jkun illi jagħmel dak li qed tgħid inti. Huwa riskjuż qed tgħid, George. Mhu riskjuż xi jkun qed jagħmel merder lill-karnival. Okej. Saqsejt mistoqsija ħodd tagħtilkom. Illi ma jagħmlix aktar minn darba. Kien hemm gvernaturi. Le, jiena ovvjament. Kien hemm gvernaturi. Jogħġob bil-Belt fir-realtà, ma saqsejt din mistoqsija. Fl-istorja kien hemm gvernaturi li ħadu kontra karnival. Taf xi ġralhom biex il-gvern Ingliġi bidhom loro għallhom tibqgħu x'Malta barra. Insemm lek irrid illa qal ma jsirx karnival il-ħadd, għax dan kien tant bir-reġjun tiegħu illa qal il-ħadd li l-ħadd għal Alla. Taf kemm dam għal waqt tliet tiegħem. Barra. Akbar xi politiku Malti li qed karnival. Ħaj is-sogra mhux se jnexxielu ġol. Ngħidlek li ħadd tkun hard task. Kemm isibu il-problema finanzjarja ovvjament x'din irridu nsemmuha fejtlu kustumi mill-karrijiet, l-affarijiet illi jevolvi ħafna fir-realtà. Għax da meta aħna u Karlu kuħadd jgħid il kemm sabiħ imma dik is-sabiħ tfisser ħafna. Il-kostumi speċjalment għaliex. Għaliex. Eluf qed ngħidu le? Eluf, għaliex minn fejn nixtru drappijiet, id-drapp ma jsirx hawn Malta, id-drapp huwa kollu importat. Allura hemmhekk diġà l-prezz ħajkun iktar. Oli biex tixtrih. Plus hekk inti mhux id-drappijiet biss, illum fil-kostum indaħlu l-ħadit, il-kartapesta, t-tiżjin. Ġifieri il-kostum m'għadux ġast libsa li l-bista u mort tisfem biha, imma huwa ħafna iktar kumpless.
Josephine, għax aħna wasalna wkoll lejt miem ukoll din id-diskussjoni ma lajja din. Nixtieqkom hekk mill-qalb taddu messaġġ il dawk il-Maltin kollha l-eżeguna. U bimħabba ovvjament intom lejn il-karnival hekk taddu messaġġ biex anke l-Maltin jagħtu iktar support għax qiegħed ngħidu ikun hemm rassa ta' ġenituri forsi biex daħlu t-tfal, biex ilibsu t-tfal. U l-istorja issa tiqaf hemmhekk. Għafet najt ħażin, però jina hekk inħossa kultant, mbagħad l-entużjażmu tal-adulti issa tieqaf b'xi mod. Hekk x'taħseb inti fuq dan? Hekk x'messaġġ kieku kellek tgħaddi l-Maltin anke biex isegu, biex jagħtu iktar support il-Karnival Malti? Le, din hija arti, rridu nibżgħu ħafna ħafna liha illa għaliex nitkellem fuqna aħna żgħażagħ huwa għalkemm hija arti huwa post fejn jiġborna bħala familja ibedna minn kull ħażen. Kif qal semma George l-ewwel, nintaqgħu hemm, insajru, daqgħa nagħmlu xi parti. Ħajjitkom fir-realtà hux. Tiġi parti mill-ħajja pjuttost ma nersqux lej id-dar u nibqgħu il-maħżen. Ġifieri daw l-affarijiet kull kumpanija jgħaddi minnhom. Lit-telespettaturi u l-Maltin nħeġġiġhom li jekk forsi hemm għandhom xi wlied li jridu jitħajru li jitlu u jsiru parti mill-karnival. X'aqtgħu lhom album? Laqgħa xejn. Il-karnival huwa hemm ċertu tabu fuq. Huwa żvok. Il-karnival mhuwiex tabu. Il-karnival huwa żvok fejn inti tista' tesprimi l-arti tiegħek. Hemm ħafna artisti hemm barra li għadhom ma sprimewx l-arti tagħhom. Jiena nixtieq ngħidilkom grazzi immens, ovvjament, tal-li ġejtux ilhom juruni l-fannijiet ma nafx kemm, ovvjament għax għadda l-ħin George. U ovvjament aħna ħankomplu niċċelebraw il-karnival ovvjament dan il-weekend u ovvjament nawgura lilkom ukoll biex tkomplu teħdu gost u tkomplu tagħtu s-saħħa tagħkom sabiex ingawdu aħna wkoll narawkom u naraw żbuħija li toħolqu intom. Grazzi. Grazzi ħafna George mill-qalb, grazzi ħafna. Kien ta' nur ukoll għalija. Aħna sa nkomplu minn hawnhekk ovvjament, minn hawnhekk nixtieq nirringrazzja lil Manuel Delicata lil Horizons għal rigali li nagħtu lil mistednin tagħna. Ovvjament aħna l-ispettaklu ikompli nixtieq infakkar fil-paġna ta' Facebook illum tant semmejta, idħlu hemmhekk tuna qalb, għamlulna like. Hemm ħafna vouchers intrebħu hemm il-virus, hemm il-Pizza for You, insomma hemm ħafna vouchers intrebħu, allura titilfu xi ċans u ovvjament minn hawnhekk nixtieq ngħid grazzi dawk in-nies li brajna tagħhom dar program jista' jkun possibbli The Entertainers jissuġġerixxi li dawn l-ispettaklu jkompli.